Id-diskors ta' Bernard Grech kien stqarrija ta' viżjoni li tqanqal fiduċja li verament tista' ssir bidla permezz tal-Partit Nazzjonalista. Hekk sostnew il-kandidata l-elezzjoni ġenerali li jmiss fisem il-Partit Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici kif ukoll id-deputatu kandidat Ryan Kallus meta ndirizzaw l-attività politika fin-Naxxar. Fid-diskors tagħha Paula Mifsud Bonnici tkellmet dwar kif fil-budget intesew diversi affarijiet u setturi importanti fosthom il-kwistjoni tal-għoli tal-ħajja li qed taffettwa lil diversi familji u individwi bil-konsegwenza li aktar persuni qed jispiċċaw f'riskju ta' faqar. L-għoli tal-ħajja f'pajjiżna li qed iħalli impatt tant ħażin kemm fuq il-familji tagħna, kemm fuq il-ħaddiema tagħna, kif ukoll anke fuq in-negozji. U allura din iż-żieda fil-għoli tal-ħajja lil min qed taffettwa ħażin. Qed taffettwa l-aktar ħażin liż-żgħir bil-Gvern Laburista illi mhux qiegħed jirrikonoxxi dawn id-dbatijiet reali li għandna f'pajjiżna tant li fil-budget tagħna €75. Paula Mifsud Bonnici saħqet li kien Gvern Nazzjonalista li dejjem ħaseb għal kulħadd u fosthom għall-anzjani li ra li dejjem ħadu l-pensjoni sħiħa u hekk se jkompli jagħmel. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus qal li minkejja li Roberta Bella saħaq li qed jiġu kumpaniji jinvestu f'pajjiżna ma qalx min huma u fejnhom. The Shift News velat li minn meta Malta ġiet greylisted 45 kumpanija jew aħjar 3 kumpaniji fil-ġimgħa fis-settur finanzjarju żarmaw minn pajjiżna. Ryan Kallus tkellem ukoll dwar kif survey li sar juri kif ammont sostanzjali ta' żgħażagħ iridu jitilqu minn pajjiżna. Tafx qalulek Prim Ministru, iż-żgħażagħ ta' bejn 19 dal-istudju u 39 sena dwar il-Malta li tixtieq għal uliedna għax hekk semmejtu l-budget. Qalulek ċaru tont li l-Malta li tixtieq għal uliedna mhijiex il-Malta li jridu huma. 60% tal-Maltin f'dan is-survey qed jgħidu li jridu jitilqu minn Malta. U d-domanda, ittihom tort il-dażżażagħ? Wabbat ukoll messaġġ liż-żgħażagħ li huma l-futur ta' Malta Għawdex fejn qalilhom li jridu jagħmlu deċiżjoni responsabbli u jħarsu fost l-oħrajn lejn il-fatt li vot lil Partit Nazzjonalista biss jista' jerġa' jagħti futur liż-żgħażagħ tagħna.